Mission accomplished. Tgħidu lix kif? Imma iva. Mission accomplished. Wara ħafna sofferenza, terturi, tensjoni, marċi funebre il-ġimgħa l-oħra, itieħ qalb matul il-ġimgħa, imma b'xi mod issa nistgħu nieħdu nifs u ngħidu li wasalna. Il-McLaren għamilniha, il-McLaren spiċċajna t-tielet u il-pass u l-mixja tagħna lejn il-quċċata tal-Formula Wieħed tkompli hawnhekk wara l-lum Carlos Sainz spiċċa il-ħames, anzi s-sitta fl-aħħar tal-laqgħa tiegħu mal-McLaren, Lando Norris spiċċa l-ħames u mill-klan ta' Racing Point l-ikbar teddida tagħna Sergio Perez taritlu l-magna u min-naħa l-oħra Lance Stroll wasal bis-sala xar post. Għaldaqstant proset u grazzi sew lil Carlos u Lando ta' dan għal-post u ta' suċċessi kena matul dal-istaġun. Iżda kollhom nħoss li għandna ngħid grazzi il-tnejn minn nies oħra li fil-fema tiegħi bis-saħħa tagħhom dan ir-rinaxximent ma ġiex minkejja l-fatt illi anke fost il-partitari tal-McLaren, speċjalment l-ewwel persuna li se nsemmi, laqtet ħafna kritika li fil-fema tiegħi hija inġustifikata. Qed nirreferi għal mexxej Zak Brown u għad-deputat mexxej Andreas Seidel illi wkoll id-direttur tekniku James Skiax fejn hu tiegħu. Naħseb illi x-xogħol li għamilna f'dan l-aħħar sentej qiegħed fl-aħħar joħroġ fejn minkejja li forsi ma konniex it-tielet karozza fil-grid imma xorta rnexxilna nġibu t-tielet post fil-kostrutturi. Dan huwa riżultat li għandu jagħmel lilna l-partitari tal-McLaren kburin li nżommu ma' dan it-tim u kburin bis-sewwieqa u t-tim kollu tagħna li sentejn ilu kien hemm balla disgwidi, kwistjoni Alonso, karozza li ma bdietx tipperformja. Iżda ġejt ukoll nistgħu dak il-vendikata deċiżjoni li mmorru ma' Renault għal dan il-proċess ta' nsejħulek il-perkorso di krexxita li fuq ħanitkellmu wkoll fit-tieni parti tal-video, il-famuż perkorso di krexxita tal-McLaren darba. Kien hemm ħafna nispeċi meta morna minn Honda Renault speċi qalu li mintom se tagħmlu xejn, l-affarijiet sibqgħu kif huma, speċjalment wara l-ewwel staġun. Iżda ir-rota daret u kif daret u llum il-ġurnata ninsabu f'dan it-tielet post illi bil-prudenza kollha ngħid li jista' jkun aħjar ukoll fl-istaġun li ġej meta l-affarijiet se jinbidlu mhux biss bil-magna Mercedes imma wkoll bil-sewwieqa li se jkollna s-sena d-dieħla, ma fuq dak se nitkellem iżjed tard. Proset ukoll tmur il-partitari tal-Red Bull u l-partitari tal-Honda, Verstappen rebaħ tiġrija tista' tgħid iddomina mill-bidu sal-aħħar, kontrolla. Mercedes ġew it-tieni u t-tielet permezz ta' Bottas it-tieni, Hamilton it-tielet u Alexander Albon li spiċċa fir-raba' post. Għalkemm naħseb li għal-Albon ftit wisq tard wisq għaliex jidher li dak il-post fl-aħħar se jmur hemm min fl-opinjoni tiegħi ħaqqu jieħdu ċwe Sergio Perez.
Mill-bqija wkoll kellna il-Daniel Ricciardo li spiċċa s-sitta, Esteban Ocon 8, Renault, ċertu għada kien staġun pożittiv, ma fuq nibdew nitkellmu bil-voti għada fuq il-website. Anzi, is-7 u d-9, Ricciardo Ocon u Pierre Gasly 8 fuq l-Alfa Tauri. Ir-riżultati li nistgħu ngħidu hekk kienu l-ewwel 10 għal dan l-istaġun. Għal-Ferrari tiġri oħra minn punti minkejja l-fatt li Leclerc jipprova wkoll jagħmel xi rimonti. Insomma, nixtieq naqra l-kapitlu tal-Formula 1 billi ngħid 3 affarijiet, bażikament. L-ewwel nett, la McLaren è tornata u dan huwa messaġġ illi jmur mod partikolari għal haters u għal dawk li ħasbu lil McLaren konna ħanispiċċaw l-irmiet u fl-oblivion. It-tieni nett, thank you Zak Brown, thank you Andreas Seidel, thank you Lando Norris, gracias Carlos Sainz, tajtna sentejn inkredibbli, entna biex il-McLaren timxi l-qoddim u forsi timxi iżet mill-istennejta xejn nkunu onesti. Dis-sena naħseb li ħadd ma stenna lil McLaren kon ħanispiċċaw fit-tielet post tal-kostrutturi żgur li mhux jien. Anzi, jiena l-professjoni tiegħi kienu d-direttura Leclerc li kun qed jiġġieled tal-kampjonat dis-sena, imma dan ma seħħx fortunatament. Għaldaqstant, grazzi Carlos, tajtna x-xogħol li tlabna. Ovvjament, sakemm mhux minn fuq nawgura li ħsbaħ suċċessi fil-Formula 1 u njaf forsi l-qoddim it-toroq tagħna jerġgħu jingħaqdu biss. Din hija ħaġa li ili biex ngħid 6 xhur issa u li fl-aħħar issa nista' ngħidha biex hekk ukoll nagħlaq il-kapitlu F1 ta' dan il-video. Welcome to McLaren, Daniel Ricciardo. Dak is-sewwieq li tanti li nixtieq issa fl-aħħar wara llum se jkun tagħna. U b'hekk se nagħlaq l-ewwel parti ta' dan il-video li tirrigwarda il-Grand Prix ta' Abu Dhabi. Kemm tgħiżaw ukoll fuq il-logħba Cagliari Inter, l-Inter rebaħna 3-1, logħba li kellna nilbu mod meritat wara li fl-ewwel taqsima minna l-logħba sieħa nilagħbu mal-Goalers da Kranjo Alle u saħansitra qalajna l-gowl. Reazzjoni tajba fl-aħħar tista' tgħid 14 minuti tal-logħba, gol mill-isbaħ ta' Barella, Batskurja D'Ambrosio u Lukaku. Għala s-siparju kienet rebħa importanti, anke l-fatt li nixxilna ndabu r-riżultat. U hekk tfajna l-pressjoni fuq il-Milan li iżjed tard il-lejla ħajkun qed jilgħab kontra l-Parma. Nagħlaq billi ngħid li issa l-erba' jmiss logħba importanti ma' Napoli għaldaqstant huwa fundamentali illi inkomplu nibnu. U għalissa naħseb nista' naqaf hawnhekk, inkitbu fuq il-sit anzi fuq dal-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal dawn il-video links, video blogs li qed ikollna. Issa l-video blog li jmiss ikun nhar l-erba' għal partita bejn Inter Napoli fil-għaxija wara l-logħba, klik. Segwuna wkoll fuq il-paġna ta' Facebook għal dak li kontribut ġurnalistiku kif ukoll fuq il-website tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. Nfakkarkom illi minn għada ħajbdew ħarġin il-voti ta' kull tim artiklu kull jum kif ukoll issa jibda l-coverage estensiv ukoll tal-kampjonati mondjali tad-darts li ser jibdew appuntu l-ġimgħa d-dieħla. Għaldaqstant klik hemmhekk ukoll u komplu segwu u lajkjaw il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għada jkollna l-Grand Prix tal-Kanada tal-kampjonat prinċipali kummentat minni u minn Efrom Tabona kif ukoll għal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti u b'mod responsabbli ejjabet.com. Is-sit fejn fih ukoll anki nagħmel diversi kollaborazzjonijiet. Kif lestu minn dan kollu ħamlu li xjagħten tridu u nerġa' ngħidilkom
tantx tiddubitaw u tparlaw, speċjalment l-avversarji tagħna, għaliex b'xi mod għall-inqas s'issa wej sibna u żgur li dan it-tielet post ħadd ma stennieh. Grazzi McLaren. Ċaw issa.